Il-mexxejja tal-pajizi tal-Unjoni Ewropea għazlu l-Pollak Donald Tusk bħala l-President tal-Kunsell Ewropew u l-Italjana Federica Mogherini bħala kap tal-Politika barranija. Donald Tusk huwa l-Prim-Ministru tal-Polonia u sejkunet juhu post Herman Van Rompuy. ħa Federica Mogherini i l-Ministru -al għal-Affarid Baranin tal tal-Italja u sejkunet juhu post Catherine Ashton. Donald Tusk għandu 57 sena. U se jokkupa l-kariga ta' President tal-Konsil Ewropew għal-sentejn u nofs li ġejin, bil-kariga ti fis titħol fil-seħ mill ewel ta' Deċembru. Mogherini se okkupa l-kariga taħħa xa għal-ħames snin, kariga li tibda fl-1 ta' Novembru. Herman Van Rompuy li task se jkunet jaffaċi għal-tlet sfidi gbar, l-ekonomija tal-Ewropa, il-krizi fl-Ukrajina u l posta l, -l britannia fl-Ewropa. U għafakħar il-mod li bieħtas kmeċċa l-Polonia fi zmin ta' krizi fejn li kienet l-unika ekonomija fl-Unjoni Ewropea li baqet t-tikber meta ħafna sofrew reċessjoni. Għallu ukoll il ta' tal-Unjoni Ewropea jinsabu konvinti li Mogherini il-janda 41 sena seta' prova lilan bħala negozzjatur aqli għall-isem tal-Ewropa fid dinja Tas mill-ewwel diskors tiegħu wara li ġie l, -l bil-lingwa Polakka u qal li se jfittex konsens Ewropew dwar il konflitt tar-Russja u l-Ukrajina. Fu nota kemm umoristika huwa li sa' deċembru se jkun lest biex jitkellem il-lingwa Angliża. First the press conference in December. In December, Is the new term starts in December. Will be in English, I, I will be 100% ready. But I know the challenges are huge, especially in these times of crisis. All around Europe, we have crisis. We have crisis on the European soil at the moment, in Ukraine. And starting from uh, uh, Iraq and Syria, going to Libya, as Donald mentioned.